Il-prim imħallef irid ikun bniedem li m'għandux ikollu familjaritajiet lemmu l-hawn imma għandu jkun imparzjali. Dan kien il-kliem preċiż li lisnet il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono meta tkellmet dwar il-ħatriet kostituzzjonali tal-prim imħallef u l-Awditur Ġenerali ta' pajjiżna kif il-ħamis kienet intervistata fuq ix-xandir nazzjonali. Irid ikun bniedem uman, fl-istess waqt irid ikun bniedem meqjus, bniedem li jinnemmen li m'għandux ikollu familjaritajiet l-emmulaw. In a way, l-interpretazzjoni tiegħi hija ftit l-antika, illi jżomm ċertu distakk imħabba l-imparzjalità li għandu jkollu. F'intervista li saritila fil-programm Extra, il-President Spiteri de Bono spjegat illi prim imħallef għandu jkun uman u għandu jkollu l-kapaċità li jiżra fil-poplu l-fiduċja fil-ġustizzja f'pajjiżna. Irid ikun bniedem ukoll li fl-istess waqt jimxi ma' żminijiet u il-sistema tal-ġustizzja li l-poplu hemm barra iżidlu il-fiduċja tiegħu fija. Il-President tennit ukoll li għaddejja ħidma sabiex ikun hemm aktar skrutinju fuq l-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Dan għaliex il-poplu jinteressah u għalhekk għandu jkollna għaddej tal-poplu f'din il-kariga għaliex huwa estensjoni ta' dak illi jemmen. Il-President tkellmet ukoll dwar il-ħatra tal-Awditur Ġenerali, kariga illi sejħitilha l-iskrutinju tal-Gvern, fejn spjegat id-diffikultà li għandha sabiex tifhem kif l-Awditur Ġenerali u d-deputat tiegħu jinħatru flimkien biex jintemmu flimkien. Proċedura illi tista' toħloq vojt f'kariga tant importanti. Anke dil-biċċa xogħol jingħalija xi ħaġa li minn hawn lid-dinja. Għandek il-Kostituzzjoni qed tgħidlek illi għandek id-deputat awditur biex jekk ma jkunx hemm l-awditur dan il-post ma jiġix vojt. M'għandekx l-aqwa skrutinju tal-operat tal-gvern ma jkunx qiegħed vojt. Right? Dawn taħtarhom at the same time biex jispiċċaw at the same time. Ġifieri għalija. Ma nistax nifhem li ma raġunament saret. Intant il-President ta' Malta appellat sabiex il-Parlament jilħaq ftehim dwar dawn it-tlet karigi tal-Prim Imħallef, l-Awditur Ġenerali u d-Deputat Awditur Ġenerali sabiex il-poplu jkattar il-fiduċja tiegħu fil-politiċi u jemmen illi l-politiċi meta jaħdmu flimkien jistgħu waslu għal pajjiż aħjar.